Il-qasma interna fl-oppożizzjoni se twassal biex l-erba ma tistax tingħadda b'żewġ terzi fil-Parlament bidla fil-Kostituzzjoni li ssaħħaħ il-ġlieda kontra r-reati serji. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet li saret l-erba filgħodu u li kienet indirizzata mill-Ministri Jonathan Attart u Byron Camilleri. Dan brabta ma' abbozz ta' liġi li jitratta l-possibilità li l-perjodu ta' arrest ta' allegati suspettati li wettqu reati serji jiżdied bl-awtorizzazzjoni tal-qorti bi 48 siegħa. Blan aħħari ikun li tingħata għodda leġislattiva aktar effettiva lill-investigaturi u lill-pulizija. Madankollu fil-konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista l-Ministri Attart u Camilleri ħabbru li aktar kmin illum ġew informati mill-oppożizzjoni li ma kienx hemm qbil bejn l-oppożizzjoni nfisha fuq dawn l-emendi u talbu li l-laqa tal-Kumitat Parlamentari ma sirx. Brabta ma dan il-Ministru Jonathan Attart sostna li l-pajjiż ma jistax jibqa' ostaġġ ta' oppożizzjoni maqsuma fid-dawl tal-fatt li brabta ma dan l-abbozz hija trid biss li tibqa' tiddiskuti. Munix ċertament sorpriż minn din il-pożizzjoni tal-oppożizzjoni għaliex fid-dibattitu kien hemm konfużjoni u pożizzjonijiet konfliġġenti bejn il-kelliema tal-oppożizzjoni. Għal darb'oħra qed naraw oppożizzjoni li hija maqsuma u ċertament dan il-pajjiż quddiem anke riformi ta' din il-portata ma jistax jibqa' ostaġġ ta' oppożizzjoni maqsuma u mkissra. Min-naħa tiegħu il-Ministru Byron Camilleri sostna li l-pożizzjoni tal-oppożizzjoni twaqqalhom il-maskra u l-poplu qed jirrealizza kemm hu diffiċli li jintlaħaq ftehim mal-istess oppożizzjoni fuq affarijiet li jirrikjedu żewġ terzi. Fuq bidla waħda illi fil-prinċipju hija l-istess bħalma kienet proponiet l-oppożizzjoni nnifisha fil-leġislatura li għaddiet meta ġejna mbagħad għas-sì u no u ħadna dan l-abbozz ta' liġi quddiem il-Parlament. Rajna illi l-oppożizzjoni sfortunatament u b'dispjaċir falliet it-test. Intant fis-stqarrija l-Partit Laburista sostna li fil-waqt li l-pożizzjoni tal-oppożizzjoni tikxef l-inkonsistenzi tagħha, il-Gvern jaġixxi fl-interess nazzjonali u fl-ebda interess ieħor b'dan l-abbozz ta' liġi propost, issa l-Pulizija se jkunu jistgħu jitolbu lil maġistrati inkwerenti għall-estensjoni bi 48 siegħa oħra bid-deċiżjoni mill-istess maġistrat trid tittieħed f'6 sigħat. F'dawn is-6 sigħat is-suspettat għandu jibqa' arrestat. Dan fil-konfront ta' każijiet li l-allegati imputati warahom ikunu akkużati b'reati kriminali punibbli b'12 sena priġunerija jew iżjed. Apparti minn hekk dan l-abbozz se jikkristallizza numru ta' punti relatati mal-proċedura li trid tiġi segwita, inkluż li l-proċedura tkun waħda sommarja u li d-deċiżjoni tal-maġistrat ma tkunx soġġetta għall-appell u tiġi esegwita minnu fih.